Fil-katakezi tagħna llum eżistija xtaqt li naqsam magħkom u nitkellmu ftit flimkien dwar il-bżonn li aħna nagħmlu għażla fundamentali għal Ġesu fil-ħajja tagħna. U dinha qed nagħmilha għaliex il-qalba tal-Knisja eżistijej hu il-persuna ta' Ġesu. Tant drabi jekk jiena rejtani grazzja li niltaqa' ma' diversi nies illi m'għadhomx jattendu l-Knisja, kienu jattendu naqsu ħafna, u jgħidulek ħafna raġunijiet għaliex inqatgħu mill-Knisja minn ħaġa u minn l-oħra. Imma il-qalba tal-Knisja ħafna drabi mhijiex ir-raġuni għalfejn inqatgħu. Jiġifieri aħna l-qalba tagħha huwa il-persuna għażiża ta' Kristu. Il-qalba tal-Knisja law il-Papa, il-qalba tal-Knisja maħniex aħna s-saċerdoti, il-qalba tal-Knisja mhumiex il-patrijiet, is-sorijiet, l-qalba tal-Knisja laqas ma huma l-opri tal-Knisja stess, anke l-istess opri ta' karità tal-Knisja, imma il-qalba tal-Knisja u il-persuna ta' Ġesu. Għalhekk eżistijej kif kien jgħid San Ambroġ fil-bidu tal-Knisja fl-ewwel sekli kien jgħid illi il-Madonna Marija hija l-ikona tal-Knisja, hija iġbija tal-Knisja. Għaliex Marija nafu li bħala il-qalba tal-eżistenza tagħha dak li moħħa u qalba jħabtu dwarhom huma il-persuna għażiża ta' Ġesu. Bħala bħal kull oħra li qalba tħabbat dwar ulieda. U għaldaqstant eżistijej aħna għandna bżonn diġà għamil dal-enfasi f'momenti oħrajn imma nħoss li għandi nerġa' nagħmlu. Għandna bżonn li fil-Knisja niffukaw ħafna u nagħmluha ċara fid-diskors tagħna, fil-messaġġ tagħna, fl-affarijiet kif norganizzawhom. It's all about Jesus. Kollox idur madwar Ġesu. Biex dan inkunu nistgħu nagħmluh, irridu aħna l-koll kemm aħna bħala nsara fiħdan il-Knisja nagħmlu deċiżjoni radikali li aħna rridu naċċettaw il-Ġesu bis-serjetà f'ħajjitna. Din hija deċiżjoni eżistijej li aħna rridu nagħmlu b'mod konxju. Number 1, għaliex hija deċiżjoni għal Ġesu. Il-kelma tal-eżistijej tgħidilna b'mod ċar illi il-Missier bat il-libnu il-Ġesu biex kull min jemmen fih f'Ġesu ma jintilifx u jkollu il-ħajja ta' dejjem. Ġesu l-istess meta bat l-apostli jipritkaw għallhom morru u għalmuhom dak kollu li qed ngħidilkom jien mela l-Knisja m'għandix xi messaġġ tagħha, m'għandix xi messaġġ indipendenti minn Ġesu. Il-Knisja twassal il-messaġġ sħiħ ta' Ġesu. It's all about Jesus in the church. Ġesu għalinna jien u triq il-verità u l-ħajja. Ġesu għalinna ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħu. Ġesu għalinna pereżempju li l-Missier ħadd ma jista' jmur għandu jekk ħadd ma jista' jmur għand Ġesu jekk il-Missier ma jiġbdux lejh. Innotaw il-klim ta' Ġesu eżisti kollu jurina l-importanza tiegħu meta għalinna pereżempju jien id-dilja vera qed jgħid għalih. Jien il-ħobs tal-ħajja, jien il-bib, jien it-triq, jien il-verità, jien il-ħajja. Kollox idur madwar Ġesu eżistijej. Jien il-qawmin u l-ħajja. Kollox idur madwar Ġesu. L-istess ħaġa naraw illi il-Knisja tal-bidu kienet ixxandar lil Ġesu b'mod ċar, kienet ixxandar lil Ġesu bl-iktar b'mod ovvju. Meta nsibu pereżempju fl-ewwel pritki tiegħu San Pietru li jgħid m'hemm ħadd salvazzjoni jekk mhux fih. L-istess San Pawl li rid naħta fil-Kristu u nara flilu u naqgħod moqgħod miegħu fid-tbatija u nara fil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Jiġifieri il-Knisja fil-bidu eżistijej kienet ħafna ċara, kellha ħafna dill-awareness illi in the church it's all about Jesus. Fil-Knisja kollox idur madwar Ġesu. Jiġifieri aħna għaliex irridu nażlu lil Ġesu u npoġġuh verament dejjem fiċ-ċentru tal-Knisja. Għaliex propju l-missier tagħna lil Ġesu. Għaliex l-Ispiritu Santu il-missjoni tiegħu fuq din l-art hija li jigglorifika lil Ġesu u Ġesu li jigglorifika l-missier. L-Ispiritu Santu kull ma jagħmel biex jieħu lilna għand Ġesu. L-istess il-Madonna eżistijej, Omna Marija u l-Ispirtu flimkien jiffukaw fuq Ġesu eżistijej. Għamlu
dak li jgħidulkom hu. Innotaw, Marija tgħidilna għamlu jgħidulkom hu. Il-missier meta tkellem jgħidilna dan hu ibn l-Aziz, isimgħu lilu. Mara kemm il-missier isimgħu lilu. Kemm nomna Marija għamlu jgħidulkom hu. L-istess l-Ispirtu Santu, Ġesu għalilna jfakkarkom dak kollu li qedtilkom jien. Araf l-Ispirtu Santu jerġa' jdur għal fuq Ġesu. Ġesu għalilna l-Ispirtu Santu se jixed għalih. Jgħidilna u intom ukoll tiġdu x'kontum qiegħsa mill-bidu. Imma kollox idur madwar Ġesu. Il-Knisja Ġesu bata b'missjoni intom tkunu xhieda tiegħi. Atti 1:8. Xhieda tiegħu mhux ta' xi idea u hawnhekk fejn nixtieq ma nixbaqat nenfasizza dil ħaġa għax ikun tant inħoss li fil-Knisja noħduha ħażin. Aħna il-Knisja Ġesu ma batniex biex nkunu xhieda ta' xi valur. Batna nkunu xhieda tiegħu. U daqskemm aħna xhieda tiegħu tal-persuna tiegħu, u mbagħad nistgħu nkunu xhieda tal-valuri kollha li joħorġu mill-Vanġelu mid-darba u elf. Imma l-ewwel u qabel kollox aħna xhieda tiegħu. U dawn qed nenfasizzah għaliex xi drabi jeżistijej. Aħna bħala nsara fid-dinja tal-lum aħna ngħixu f'kuntest fejn mhux kulħadd hu Nisrani. L-ar kuntest huwa ta' nsara li ċaħdu l-Kristu u nqataw mill-Knisja u ma ridux ikunu aktar insara. U xi kuntant xi tiġri. Xi kuntant qegħdin nibnu tip ta' xi drabi anke spiritwalità jew tip ta' ċiviltà jew kristjanità għal uħud fejn irridu il-valuri ta' Ġesu imma ma ridux lil Ġesu. Nerġa' ngħidha għaliex din hija waħda mir-realtajiet li aħna qegħdin ngħixu ħafna drabi. Irridu il-valuri ta' Ġesu imma ma rridux lil Ġesu. Pereżempju, aħna fil-miliet pereżempju f'Malta ikonna ħafna affarijiet ta' solidarjetà, niġbru nagħtu u m'hemm xi ħażin, jalla jkollna aktar. U anke min ma jemminx jagħti, tajjeb. Imma xi drabi aħna ngħidu u dak li għamlek nisrani tajjeb illi inti tagħmel il-karità. Aħjar nagħmelek milli noqgħod immur il-qudies, milli noqgħod immur nitlob. Eżisti, aħna ma nistgħux naqbdu u naqtaw il-barra għaliex Ġesu għallinna għamlu l-opri tal-ħnina, naqtaw il-barra Ġesu għallinna hemm bżonn nitolbu. La għallinna jiena d-dilja u intom l-frijej, la għallinna min jikol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja dejjem. U min ma jikol ġismu u jixrob demmi u m'għandux il-ħajja. Aħna ma nistgħux naqbdu u nirreduċu il-Kristjaneżmu, il-ħajja nisranija, għall-opri tajba, l-opri tal-ħnina, tajbin kemm huma tajbin illi aħna nagħmlu. Eżisti, daw l-opri tal-ħnina għandhom l-eruq tagħhom fir-relazzjoni tagħna ma' Kristu. Mela aħna ma nistgħux nikkonkludu ngħidu jien nisrani tajjeb għax jiena nagħmel l-opri ta' karità imma mbagħad jien m'għandix relazzjoni ma' Ġesu, jien m'hemmx għalfejn nitlob maħfra l-Alla, jien m'hemmx għalfejn inqer, jien m'hemmx għalfejn nitqarben, jien m'hemmx għalfejn nitlob, jien m'hemmx għalfejn naqra l-Bibja, jien m'hemmx għalfejn ikolli relazzjoni mal-Alla anke permezz somna Marija bit-talba tar-Rużarju, jiena m'hemmx għalfejn dan kollu, l-importanti li ngħix ħajja sewwa. Eżisti nirrealizzaw li dan mhux il-Vanġelu. Għalqas mhux il-Vanġelu sħiħ. Ġesu talabna biex nikkonvertu, Ġesu talabna biex nindmu, Ġesu talabna biex nitbidlu, Ġesu talabna wkoll biex nagħmlu l-att il-karità, imma kollox idur madwaru. Li naċċettaw lilu, u mbagħad il-valuri kollha. Għax nistgħu nispiċċaw irridu il-paċi li hu valur minn Kristu. Irridu l-ħarsin tal-ambjent li hu valur imma minn Kristu. Irridu il-fraternità bejn il-ġnus, bejn il-popli fl-Ewropa, f'pajjiżna, imma minn Kristu. Meta aħna anke bħala nsara inwasslu dan il-messaġġ li jista' jkollna daw il-valuri mingħajr Ġesu, jiena nħoss eżistijej li maħniex inxandru l-Vanġelu b'mod sħiħ kif tawna Ġesu. Għaliex il-valuri tal-Vanġelu, il-valuri ta' Kristu eżistijej, il-valuri nerġa' ngħid tal-Vanġelu, il-valuri ta' Kristu, aħna nistgħu ngħixuhom mhux bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tiegħu. L-istess Ġesu għalinna kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-aċċu sqejtuni, kont maritu ġejtu tarawni, kont eru libbistuni u l-lista titkompli. U għal-istess wieħed li għalinna mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Aħna ma nistgħux eżistijej dawn it-tnejn letteralment naqtaw minn ma' xulxin, għax drabi dak li qed jiġrilna fis-soċjetà tagħna. U allura importanti ħafna li aħna induru verament bażla sħiħa lejn il-mulej mill-ġdid.
Jina semmejt il-valuri, ma l-istess għanna l-ixju tat-talim, per eżempju. Ġifiri, meta aħna nifirdu t-talim ta' Ġesu mill-persuna ta' Ġesu, nirriskjaw li nizbaljaw anka f'dan il-Knisja. Ġifiri li aħna nxandru t-talim, u speċjali t-talim morali tal-Vanġelu, it-talim ta' Ġesu li forsi huwa l-iktar parti talim ibes biex ngħidlek anke biex ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum. Meta qalilna isma' aħjar titlaw il-ġenna bit waħda mill-itnejn bl-infern. Dan huwa talim ta' Ġesu wkoll. Ġifieri Ġesu qedilna r-radikalità għad-dnub naqtaw għal barra, id-dnub naqtaw mill-eruq fil-ħajja tagħna. Allura meta niġu biex nitkellmu anke mit-talim ta' Ġesu li ċerti nies isubu ħiebes fil-ħajja tagħhom. Meta nitkellmu mill-adulterju, u mbagħad inti kont ferut fi żwieġ tiegħek. Meta nitkellmu kontra l-abort, imma inti għaddej minn trauma x'għandek dik il-pregnancy. Meta nitkellmu kontra l-eutanasja x'aħna nsara, imma inti għaddej minn dik id-batija kollha fuq is-sodda tal-mart mingħajr tama ta' fejqan, etc. Meta it-talim ta' Ġesu naqtawh mill-persuna ħajja ta' Kristu, nirriskjaw li fil-Knisja it-talim ta' Ġesu stess, it-talim tal-Vanġelu l-istess talim tal-Knisja jsir ideoloġija li rridu niddefenduha fiha nfisha għax hija mifruda minn min ħarġet dak it-talim li hu Ġesu. Għax aħna anke biex ngħixu t-talim tiegħu jiena qed ċerti valuri pożittivi l-ewwel, iżda qed insemmi ċerti sitwazzjonijiet li huma diffiċli. Aħna ma nistgħux sempliċement ngħidu tittejxi hekk tittamel hekk ħaġa oħra. U naqtawh mir-relazzjoni ħajja mal-mulej li minnu tiġina l-grazzja biex aħna ngħixu. Immaġinaw kieku aħna il-valur tal-maħfra, tal-talim tal-maħfra ta' Knisja huwa bellezza. Ta' Ġesu huwa bellezza, ma jridux l-aħħar mill-aħħar. Jekk intgħadu ta' xi ħadd ma trix li jaħfirlek. Imma diffiċli li tagħmel aħna mhux it-talim fih innifsu, imma marbut ma' Ġesu li inti tista' taħfer. Huwa hu li jrid jgħix fina dak li talab lilna biex ngħixu. Tistgħu tifhmu din? Ġesu jrid jgħix fina dak li talab minna biex ngħixu. Naġġanida u hekk hemm bżonn nikdbuha u ħudu nota. Ġesu jrid jgħix fina dak li talab lilna biex ngħixu. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu eżisti, qaddisa li min jafni jaf li jiena hekk inħobba ħafna. Santa Teresa tal-Iżjed. Hemm minnhom fil-ktib tagħha storja ta' ruħ li min qatt ma qrah inħeġġiġkom biex taqrawha għax huwa bellezza. Issibuh anke bil-Malti eżisti. Oriġinalment miktub bil-Franċiż, imma nsibuh bil-Malti, bil-Taljan, bil-Ingliż, bil-lingwi kollha bażikament. Hemm minnhom tgħid Ġesu qalilna dan il-kmandament ġdid, il-kmandament tal-imħabba, huwa l-kmandament ġdid. Imma tgħid isma' tagħmel riflessjoni, ġdid mela fit-Testament il-qadim Alla mhux diġà qalilna biex inħobbu lilu u nħobbu l-xulxin, u hija vera. U tkompli tgħid u Ġesu għalfejn qalilna wkoll li huwa l-kmandament tiegħu. Meta dana diġà kien qiegħed hemmhekk fil-liġi ta' Mosè. U tgħidlek huwa ġdid huwa tiegħu għax irid jgħixu fina. Kemm sabiħa. Huwa ġdid huwa l-kmandament tiegħu, il-kmandament tal-imħabba, għaliex Ġesu jrid jgħixu fina. U dak li Ġesu jgħid għall-kmandament tal-imħabba, allura irridu nagħmluh għal kollox. Kull kelma li qalilna Ġesu għax hu irid jgħixha ġewwa fina hu. U hawnhekk jiġi sbuħija li aħna nkunu nsara. Jiena nħoss eżisti li ħafna persuni anke li telqu mill-Knisja ma telqux b'dan l-għarfien li qed inkellimkom dwaru. Ħafna nies li jirribellaw għat-talim tal-Knisja, jew għall-Vanġelu, jew isibuh qiebes, jew isibuh tqil, jew isibuh ma nafxiex, għaliex ma nafx nirrealizzaw illi huwa hu li jrid jgħixu ġewwa fina. Ma nix nirrealizzaw illi f'kelma waħda iridu ngħixuh bi grazzja, f'kelma waħda iridu ngħixuh bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, għax dan li tfisser. Għalhekk Ġesu tagħna l-Ispirtu qattis. Sabiex dak li hu talabna biex ngħixu ikun l-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu aħna nistgħu ngħixuh ġewwa fina. Mela rajna eżisti l-missier tagħna l-Ġesu, Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Rajna li xi drabi rridu l-valuri ta' Ġesu mingħajr Ġesu. Qed naraw li xi drabi nxandru t-talim ta' Ġesu, però ma nxandrux biżżejjed li dak it-talim nistgħu ngħixuh biss bil-qawwa ta' Kristu, inkella jsir ideoloġija u mhux aħbar tajba u mhux Vanġelu. Dan kollu għal xi wassalna eżisti. Iwassalna għal bżonn radikali, urġenti
U importantissimu fil-Knisja llum li aħna induru lejn Ġesu u nażluh bis-serjetà fil-ħajja tagħna. Ma nixbax ngħidilkom kemm din hija importanti eżisti. Jista' jkun li aħna ħafna nies imorru Knisja, imorru jqarru, imorru jitqarbnu, imorru nhar ta' ħadd, imma f'qalbhom għadhom m'għamlux għażla radikali li jaċċettaw il-Ġesu bħala s-Sid u s-Salvatur tal-ħajja tagħhom. Iva eżisti, jista' jkun li neħtlu għalija b'kultura, neħtlu għalija b'drawwa l-fidi tagħna, imma mhux b'għażla radikali. Il-Knisja tħeġġiġna eżisti sabiex aħna bħala nsar adulti namlu din l-għażla. Jiena nixtieqkom tirrealizzaw kif ħafna drabi aħna ikonna dill-opportunità li nagħmluha, imma mhux dejjem inkunu konxi tagħha. Jew nagħmluha għax inkunu għamilniha. Pereżempju, aħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Għid, fil-viġili tal-Għid min jieħu sehem fiha, aħna hemmhekk inġeddu l-magħmudija. Meta minna din l-għażla fundamentali għal Kristu. Forsi tiftakru s-saċerdoti jgħidilna tiġdu lix-xitan, iva niċċidu, tiġdu d-dinja, iva, tiġdu d-nub, iva, temnu fil-missier, iva, no? Iva niċħat, iva nemmen. Imma dan mhux biex ikun ritwal, kliem li aħna ngħidu fil-Knisja u jafhem. Imma dan irid joħroġ minn din l-għażla personali li aħna nagħmlu. Illi xi drabi din l-għażla permettu li ngħid ma nagħmluhiex fil-liturġija tal-Knisja, ma nagħmluhiex fil-quddies. Hemmhekk ħafna drabi aħna nesprimuha, imma din l-għażla irridu ninsibu dak il-mument meta aħna nagħmluh b'mod konxju. Issa llum il-ġurnata anke fil-Knisja għandna diversi għaqdiet, gruppi, movimenti, korsijiet, seminars illi jgħinu n-nies jagħmlu din l-għażla fondamentali. Eżisti, niftakar kors li kont għamiltin u li jien ikunu Life in the Spirit seminars ta' tiġdid karizmatiku li kunu tajnuna kbira. Illum għandna diversi, għandna lilhom, għandna l-alfa kors, għandna katekeżijiet, għandna mixijiet differenti. Fejn fiha verament niġu affaċċjati bi Kristu biex nażluh. Eżisti, jew niċċiduh. Imma ma nistgħux nibqgħu aktar siqlem u siqlaw. Irridu nagħmlu din l-għażla radikali. U jiena nixtieq hekk nistaqsi lilkom li bħalissa qegħdin issegwu. Jekk għamiltuha, inħeġġiġkom biex tibqgħu fiha. Jekk għamiltu din l-għażla radikali għal Ġesu, tħallu il-ħadd u xejn joħroġkom minna. Jekk għadkom ma miltuwiex minn naħa l-oħra, inħeġġiġkom għamlu il-pass illi tagħmluha. Kollha kemm aħna eżisti, forsi għandna bżonn nagħmluha mill-ġdid, forsi kollha kemm aħna għandna bżonn nagħmluha ferjas ġodda. Għax jista' jkun li inti għamilt deċiżjoni għal Ġesu fejn fien fl-ixju tal-maħfra, qed timxi kif qallek il-mulej, imma fil-finanzi għadek ma żilx il-Ġesu. Fil-fiduċja tiegħek għadek ma żilx il-Ġesu. Fis-sesswalità tiegħek għadek ma żilx li timxi fi Kristu, ma' Kristu u bi Kristu. Allura jista' jkun li għandna bżonn dawk il-momenti fejn aħna ngħidu ma jiena f'liema areas tal-ħajja tiegħi għadni ma żilx lil Ġesu b'mod radikali. U dan eżisti mhux fuq il-livell personali biss. Xi drabi anke fl-istess għaqdiet u assoċjazzjonijiet tal-Knisja għandna bżonn nagħmlu din l-għażla. Għandna qegħdin nirrealizzaw li fil-Knisja kollox idur madwar Ġesu. Jiġifieri isma' jekk jiena qiegħed ma nafx fil-laqda, fratellanza, assoċjazzjoni, qed li jrid għax ma rrid insemmi ħadd partikolari tal-Madonna u għatiha titlu li trid. Aħna ċ-ċentru mhijiex il-Madonna, ċ-ċentru huwa Kristu. Dik biex tgħinni nifoka fuq Ġesu. Imma kiena mbagħad nippika, jekk kiena nġellet il-laqda tiegħi ma' oħra, il-fratellanza tiegħi oħra, il-perigrupp tiegħi ma' ieħor, il-komunità tiegħi ma' oħra, il-qaddis tiegħi ma' ieħor. Allura fejn il-għażla tagħna favur Ġesu eżisti? Mi għażla favur Ġesu xejn. Hija sempliċement biex nippromovu l-gosti tagħna, nippromovu lilna nfusna u nagħmlu l-idoli tagħna fih dan il-Knisja stess drabi. Eżisti, naf li huwa diskors jibes għal uħud, imma għandna bżonn. Eżisti, għandna bżonn imorru għall-ruq. Ċertament eżisti, uħud mill-ruq tagħna fejn għadhom mhumiex f'Ġesu, fejn għadhom ma niżlux f'Ġesu, jrid ikollna l-gazz
eżisti, li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bl-għanuna ta' xulxin, naraw l-affarijiet kif huma u fejn Ġesu għadu mhuwiex fiċ-ċentru tal-ħajja personali tagħna, tal-gruppi tagħna, tal-qdiet tagħna, irridu nagħmlu ħilitna maħbubin tiegħi. U dan għaliex hemmhekk insibu l-paċi vera, hemmhekk insibu l-imħabba vera, hemmhekk ngħixu r-radikalità tal-ħajja nisranija tagħna. Mhux ta' b'xejn eżisti uħud mhux kollha. Mill-ewwel insara kienu martri. Għażlu l-Ġesu iktar mill-ħajja tagħhom. Issa aħna mill-ħajja tal-għażla ġifieri jew tgħix jew tmut u għażlu lil Ġesu l-ewwel ħutna nsara martri għaddisin. U aħna għadna nilabu xi kuntant bi Kristu. Nilabu bl-affarijiet fiħna l-Knisja. Nilabu bl-affarijiet ta' Alla. Dir-radikalità. Ħaġa li rrid ngħid meta qed ngħidilkom biex nagħmlu għażla radikali għal Ġesu. Uħud illum di ma tinżilhomx tajjeb, anka fil-Knisja. Għax mill-ewwel bijattakaw li int fundamentalista, li inti brainwashed, li inti iffissajt. Imma eżisti da diskorsi jgħidu min għadu ma milx esperjenza vera tal-Alla. Meta inti doqt lil Ġesu, ma tistax timxi b'half measures, anka jekk taqaf half measures, anke jekk tiżbalja, anke jekk tidneb, il-mulej ħalli naqrar, imma qalbek ta' fejn qiegħda. Altru qalbek qiegħda fil-mulej u fid-djufija tiegħek u fis-supervja tiegħek tidneb u tqum u titlob maħfra u timxi. U altru iddur madwar Ġesu imma dak ma milx l-għażla għalih. Eżisti, hemm differenza. Kull min jażel Ġesu ħajżbalja u jidneb u għalhekk imma li ħalli naqrar u kuraġġ ma naqtawx qalbna. Imma xi drabi bl-Ingliż ngħidu beating around the bush, xi drabi aħna nibqgħu għaddejjin nduru naqdu u ma nagħmlux, ma noħduwix bullsaj li aħna verament qegħdin hemmhekk għal Kristu. U nixtieq ħeġġitkom ejjew verament fil-Knisja kol kemm aħna nagħmlu ħilitna li f'kollox inkunu hemmhekk għal Ġesu. Li f'kollox aħna nfittxu lil Ġesu. Mela jekk xi ħadd weġġek fil-Knisja, fil-grupp tiegħek, fl-aqda tiegħek, inti titlaq, inti għal min qiegħed hemm? Għal-lider? Għal-grupp? Jew għal-Kristu biex inti tikber fih u tikber f'dik il-komunità li mhix ideali. L-ebda komunità ideali, imma int għal min qiegħed wara min qed timxi. San Pawl darba jgħidilhom il-komunità Korintin, Pawlu, Barnaba, Apollo, Kristu huwa ċ-ċentru u l-ebda qaddis u l-ebda persuna li Alla juża ħajja jew fil-ġenna. Ġesu biss u fiċ-ċentru. Mela jekk inti tlaqt kont fil-kor kellek lex mas-surmast u tlaqt mill-kor tal-parroċċja biex nagħti eżempju ta'. Imma inti inti min kont tigglorifika l-surmast l-kor jew il-mulej għal min kont jedem. Kont jed fi group kellek lex ma' leader u tlaqt. Imma inti għal min kont jedem għal wiċċi leader? Jew verament għal mulej Ġesu. L-għażla meta jiġu daw il-momenti ta' konflitt u daw il-momenti jibsa, dawn huma kollha momenti ta' grazzja. Mhux biex inqattaw il-karti jew nitilqu, imma biex nerġu nażlu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Anka meta niġu momenti jibsa, anka l-momenti ta' tbatija. Aħna faċilment meta nraw il-mirakli inħallu kollox nimxu wara Ġesu. Imma meta u Ġesu msallab li jidinna nimxu warajja, aħna lesti nażluh Ġesu fis-salib tiegħu. Aħna lesti nażlu lil Ġesu fil-mar tagħna. Lesti nażlu Ġesu fid-dbatijiet tagħna, fil-persekuzzjonijiet tagħna, fil-lajjiet li jqalgħu fuqna, fit-tiġrib li aħna ngħaddu minnu. Jew aħna f'daw il-momenti noħduha kontra Alla u basta nitlobu li jiġru l-affarijiet. Aħna wara min qegħdin nimxu verament qegħdin nipoġġu lil Ġesu fiċ-ċentru jew lilna nfusna fiċ-ċentru u Ġesu jdur madwarna. Eżistijej, iktar ma jgħaddi żmien jien iktar nħoss il-bżonn ta' sejħa urġenti illi fiħdan il-Knisja, fiħdan il-poplu talla, il-kol kemm maħnejna magħkom namlu dil-konverżjoni lejn Kristu. Li b'mod ġdid, b'mod iktar profond, b'mod iktar radikali, kull wieħed waħda minna inniżlu l-eruq tagħna f'Ġesu u nażlu lilu fuq kollox u akkost ta' kollox. Kuraġġ l-Ispirtu Santu għamana, Omna Marija ta' kumpanjana, il-Knisja tissapportjana, bħal aħwa aħna moqdin fl-imkien, ħanaslu l-Ġesu għax fih insibu l-ferħ, fih insibu t-tama, fih insibu l-fejqan, fih insibu l-imħabba, fih insibu l-kuraġġ u huwa l-unika ħbar li aħna bħala Knisja għandna xnatu lill-oħrajn. Kuraġġ il-mulej berikkom naslu l-Ġesu illum, issa, f'dan il-moment li ju qiegħed jagħtina u l-mulej ikun magħna.